Jekk persuna tgħix ma' persuna anzjana l fuq minn 65 sena jew persuna vulnerabbli, inkluż mara li qed tistenna tarbija, idealment tfittex post ta' residenza oħra. Dawk il-persuni li jgħixu ma' persuni jew il fuq minn 65 sena jew li jgħixu li huma persuni meqjusa bħala vulnerabbli minħabba il-kundizzjoni medika tagħhom, fil-fatt kien hemm kjarifika li huma bħala persuni jistgħu joħorġu biex imorru jaħdmu, biex imorru għax-xogħol, naturalment jieħdu anke prekawzjonijiet fejn joqogħdu, idealment ma jibqgħux joqogħdu ma' persuni jew il fuq minn 65 sena jew inkella li għandhom kundizzjoni medika. Hekk qal il-Ministru Carmelo Abela waqt li kien qed iwieġeb domandi ta' Net News waqt konferenza stampa li saret fuq pjattaforma diġitali fejn huwa saħaq li dawk il-persuni li ma jistgħux jaħdmu fuq bażi ta' teleworking u jaqsmu r-residenza tagħhom ma' anzjani u nies vulnerabbli jridu joħorġu għax-xogħol. Huwa ċar li dawk il-persuni li ma jridux jew ma jistgħux imorru għax-xogħol sabiex jieħdu ħsieb lil dawn in-nies li jaqgħu taħt din il-faxxa jew anke sforzi l-biża' li jdaħħlu l-pandemija taħt is-saqaf ta' darhom mhumiex intitolati għal-lif tal-kwarantina għax skont il-Gvern din mhux raġuni valida biżżejjed. Il-Ministru saħaq li bħala prekawzjoni ġara darba ma jistgħux imorru jgħixu f'residenza oħra, dawn il-persuni idealment jużaw kmamar tal-banju differenti, ma joqogħdux qrib il-persuni li jaqgħu taħt din il-faxxa u jżommu attenzjoni kemm jistgħu fuq il-post tax-xogħol. Fl-istess konferenza sar magħruf illi twaqfu żewġ linji apposta bħala helplines sabiex jgħinu fi kwistjonijiet relatati mal-lif tal-kwarantina. In-numru 1575 għal ħaddiema fil-waqt li 1576 se jintuża għal min iħaddem.